75% ta' dawk li applikaw għall-akkomodazzjoni soċjali huma nisa. Din iċ-ċifra ġiet imħabbra f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern hekk kif l-Awtorità tad-Djar ippubblikat l-ewwel studju li janalizza l-profil tal-applikanti għal housing soċjali bilan li jiġu stabbiliti raġunijiet għaliex il-persuni jirrikorru għall-akkomodazzjoni soċjali. Fil-fatt, fi studju kwantitattiv li wettaq l-istatistiku awtorevoli Dr. Vincent Marmara spjega kif dan l-istudju sar fuq medda ta' madwar sentejn u involva 2030 persuna. Madwar 54% tal-applikanti joddu bejn is-26 u l-45 sena. L-etajiet l-aktar li għandek applikanti għandek dawk ta' bejn 26 u 45 sena, hemmhekk fejn għandek l-aktar applikanti li qegħdin japplikaw għal post alternattiv. Mbagħad hemmhekk wieħed jara wkoll għandek madwar 2 minn kull 3 huma single parents u dawn ovvjament jibda jagħti ftit aktar veduti tal-sitwazzjoni ta' min qed japplika l-aktar għal post alternattiv. Fil-fatt dawk bejn 18 u 25 sena li jfittxu housing soċjali jammontaw għal 11.3%, 25.5% għandhom bejn 46 u 65 sena u dawk ta' aktar minn 66 sena jammontaw għal 9%. Minn fost l-applikanti kollha 39% huma bla impjieg, madwar 29% għandhom impjieg full-time u madwar 10% impjieg part-time. 50.6% ta' dawk li jfittxu akkomodazzjoni soċjali mhumiex miż-żewġa, filwaqt li 27% huma separati jew divorzjati. Il-maġġoranza, jiġifieri 63.5% huma wkoll ġenituri li jrabbu waħedhom. Minn fost il-parteċipanti kollha ta' dan l-istudju, id-dħul medju tagħhom huwa ta' €755 fix-xahar, filwaqt li fost dawk li qegħdin jgħixu fuq il-benefiċċji soċjali biss għandhom madwar €530 fix-xahar. Min-naħa tagħha, is-soċjologa Dr. Marija Brown li ħadet ħsieb il-parti kwalitattiva ta' dan l-istudju spjegat kif der ċar li hemm applikanti li jikkonsidraw alternattivi għal post tal-gvern kif jinftiem tradizzjonalment. Qalet kif id-diversità u tranzizzjonijiet li ħarġu minn dan l-istudju jixirqilhom li r-riċerka tkompli lil minn ċikli elettorali. Li huwa żgur illi mill-riżultati naraw kemm hemm bżonn ħidma interministerjali u ħidma li tmur lil miċ-ċikli elettorali, jiġifieri jinbidel ma jinbidilx il-gvern mhix importanti għal dawn in-nies sabiex huma jkunu jistgħu jsiru iktar finanzjarjament awtonomi, il-ħidma tibqa' għaddejja magħhom u lil milli tihom ċavetta. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galde spjega kif dan l-istudju qiegħed iservi ta' gwida indispensabbli li qed tassigura li kull deċiżjoni li tittieħed tkun waħda informata. Jiena li rrid nikkrea huwa sistema li mhux sempliċement il-politiku jippjana fl-agħma, imma jkollok inti sitwazzjoni fejn il-politiku jaġġorna ruħu mir-riċerka li għandu. Fid-diskors tal-eluq il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay tkellem dwar kif ir-riċerka saret li l-emenija tal-Awtorità e kif nebħet fost oħrajn it-tfassil tal-proġetti tal-blokok ġodda ta' housing soċjali li n-numru ta' kmamar tagħhom ġie bbażat fuq ir-riżultati tal-profil tal-applikanti.